Ne deja, ta je. Ne deja, ta je. Just a combo. Jien wen Camilleri, u flimkien ma' ħabib tiegħi Peter Borg, riġna bl-idea biex inqattaw ftit ħin maħbib oħrajn fix-xena tal-entertainment f'Malta u naraw kif qattaw il-ġurnata tagħhom bħala ħaddiema professjonali f'din l-industrija. Kull ġimgħa ħaniltaqgħu ma' artisti li bħali u bħal Wayne għandhom passjoni kbira għax-xogħol tagħhom. Ħanamlu dan biex nispiraw l-artisti tagħna u nurhom li karriera f'din l-industrija tista' tkun possibbli. A day in the life. Jien Paul Abela, pianista, kompożitur, arranġatur. Insomma, ftit minn kollox li għandu x'aqsam fil-mużika. Missieri huwa kien huwa migranti l-Amerika u jien twelit l-Amerika. Fil-missieri bħal ħafna Maltin dak iż-żmien fil-50s. Kien mar kien emigra u mar jaħdem Detroit u għamel 11 sena. Mbagħad ġelura u fetħu ħanu tal-grocer u missieri wkoll kien jaħdem fleli wkoll, jiġifieri. Meta kont żgħir jien bdejt bl-accordion. Bdejt indoq l-accordion. Kelli xi 6 snin, 7 snin. U mbagħad kont nagħmel l-eżamijiet hekk, teorija u accordion u ferie. U meta kelli 13-il sena. Billi missieri mill-melliħa u jien kont ngħix il-mosta. Kizmin kien hemm minn Jokori, il-band daw, il-grupp. U speċi rridu organista dak iż-żmien, keyboard player, sewa, organista. U jiena kienu xtraw li organ u tħalt magħhom. U dak iż-żmien konna ndoqgħu f'hotels u hekk, jiġifieri jiena iż-żożija tiegħi minn 13-il sena kont indoqq fil-hotels. U dak iż-żmien kien aħjar mill-lum biex iddoq fil-hotel, għax jien kont indoq 17 fil-ġimgħa fl-istess post. Ġifieri tmur, tixel il-da, tibda, titfi u titlaq, mhux bħalhom tittoq diġġor u postijiet differenti u kien ikun. Kien hawn ftit postijiet, pereżempju hotels, kien hemm numru ta' hotels li kellhom 5-piece band, 6-piece band jiġifieri. Kien ikonna shows mill-Ingilterra, kienet esperienza mill-isbaħ. Meta kont ma' Newcore, konna bdejna noħorġu id-diski. Nikbu kanzunetti dak iż-żmien. Newcore kienet iktar isu semi-folk, peċ il-bajet għal-mellija, jiktibt l-axħar bidwi fit-telasel, kienet naħseb l-ewwel kompożizzjoni tiegħi dik. U mbagħad, wara kelli isu xi 26, sadattant. Kien ħabib ħafna tiegħi Charles City Gat li ħallina Milux sewa u kont jiġifieri ħajjarni għal-jazz u hekk u bdejt indoq insomma. U dan tħajjarna flimkien li morru l-Amerika Berkeley jiena hu u morna flimkien u jiena l-estejt id-degree hemmhekk sewa u kienet esperjenza oħra. Fenomenali, speċi tgħix il-mużika 24 hours. Berkeley mort 26 kelli. Kienet esperjenza mill-isbaħ FM. Tkun culture shock għax minn jiena ħanejlek. Jiena kont komdu hawnhekk. Ma kien joqosni speċi xejn. Kont kelli ġob sabatin fil-ġimgħa ndoqq. U sħabi kienu jgħidu l-mużiċisti ora. Inti sejjer tagħmel speċi mhux tajjeb qiegħed. Ġifieri li mort għal soddisfazzjon personali. Ġens da kienu għabduni biex nibbu, biex niktiba, ġifieri kellhom l-script list. U mbagħad l-ewwel ħaġa, l-ewwel idea tagħhom kienet li nirrekordjawha x'għandir Malta dak iż-żmien, ġifieri ptu track. U jien kont għadni ġej mill-Amerika. Ġifieri u qed isma' rajt naqa' kbir fis-sens. Jew issir sewa jew ma ssir xejn, tifhem feċi. U dak iż-żmien kienu konna nirrekordjaw xi kanzunetti barranin, kienna nagħmlu xi LPs u konna nagħmluhom sqallija sija mużika u dan. U jiena ħajjarthom biex imorru nirrekordjaw hemmhekk. Tajjeb, sqallija jiġifieri, jiena għamilt xi tliet ġimgħat Katanja biex għamilna l-backings u mbagħad ġew il-kantanti kollha sqallija. Ġifieri kienet esperjenza oħra sabiħa. U dan
dejjem itellgħu l-aspettattiva taf inti, speċi xi ħaġa ġdida u jiena kważi kważi mbagħad bdejt nibża ngħid issajk ma jilqgħuwiex. Sewax? In-nies mbagħad bdew jistennew ħafna. Imma wkoll mbagħad reazzjoni tiegħi wara l-ewwel performance kienet kif tgħid. Euforik, eżatt. Ġifieri kulħadd stand negotiation so dak. Għal dak iż-żmien jiġifieri kien hemm jisu qabża fil-kwalità fis-stil tal-mużika li kien hawn dak iż-żmien. Hemm un-nies laqgħuha jaħġarhom jiġifieri. Hemm meta tara pereżempju ktibt l-aħħar bidwi, ktibt jien naf tema, ktibt mitlaq barrani, ktibt tfajl xkejke. U n-nies speċi jgħidlu lek, il-Marija jisek jogglorifikawk. Għalija speċi mhix snow big deal. Speċi ktibthom, jiġifieri l-ewwel ħaġa inti meta tikteb xi ħaġa. Mhux inti tiddeċiedi how long it will last, kif ħajlqgħu n-nies, sewa. Tista' tikteb song pereżempju komplikata tgħid il-Marija din ġbiċċa xogħol din. U ma tagħmel xejn. Tista' tikteb xi ħaġa f'ħames minuti u tibqa' pereżempju l-aħħar bidwi fi tilqasel. Song sempliċi tista' tgħid mhix da jiġifieri. Tifhem pereżempju meta ktibt Could It Be Your Little Child, ktibthom it-tnejn flimkien f'oxr minuta. Sewa, fis-sens u mbagħad hemm oħrajn li ddum, ġie li ddum, u mbagħad toħroġ u ma tagħmel xejn speċi. Imma jien ma nirrealizzax qisni bħal nies jgħidu isma. Dak kif hekk dik jien għalija xi ħaġa normali feċi ħarġet u imma l-feeling li in-nies wara pereżempju 40 sena, pereżempju ġej snin l-40 sena li jibqgħu jħobbu dawn is-songs u jgħidu lek. Hija xi ħaġa sabiħa. Illum hawn il-pressure illi titgħamel hit mondjali. Qabel konna naħsbu għax Malta kienet qisha maqtuha għaliha. Jiġifieri inti iktar ħatikteb. Ħad toħroġ tgħid hu għal Malta speċi. Għax ma kienx hemm dak il-pressure illi tgħid ħa nipprova nagħmel jien naf ħit internazzjonali. Allura kif qed tgħid ma kienx hemm dak il-pressure. Imma speċjalment mbagħad bħal musicals. Ma tistax inti tgħid li ħa tagħmel hit mondjali, inti ħa tagħmel. Tara s-sujġett kif inhu u tadatta da. Imma ix-xogħol jiena ktib musical soħra, ktib xi erba' jew ħames oħra. Imma mhux inti tagħżel li jibqgħu in-nies jagħżlu. Da tarahom anke fi musicals barranin, pereżempju jiena f'Andrew Lloyd Webber bħal Phantom of the Opera Jesus Christ Superstar għamel ħafna. Imma dawk li tal-li baqgħu, ġifieri. Jiena attaħħal l-istudio. L-iktar affarijiet tiegħi sewwa qed nikteb musical jiġifieri għaddej u dejjem busy sorta suppost irtirat jien. Imma tibdilha ma' xejn. Le soddisfazzjoni mill-mużika dejjem kienet ħajti u qabel kien hawn ħafna mużiċisti full time, mhux producers, recording u jek, għax ma kienx hawn, ma tantx kien hawn, ebel studio ftit kien hawn, jiġifieri. Mużiċisti ma kien hawn ħafna, għax billi kien hawn ħafna xogħol fil-hotels u fil-clubs, sewwa kien hawn. Naw dak tal-Belt ħafna, Ġewko Tajjar, Oscar Lucas, Valerio Valente, jiġifieri l-Bibi. Imma ovvjament meta kaw familja tiċċaġa steady mbagħad. Tibda tgħid. Illum iktar ħafna u iktar opportunitajiet għax hemm il-funds, pereżempju, toħroġ tagħmel kunċert, toħroġ hemm CD, toħroġ album, toħroġ. Ġifieri hawn iktar fejda. Jien il-parilinati li żgħażagħ fil-mużika. Il-mużika tittoħodha, tittagħmilha għax tħobba, mhux biex issir popolari. Sewwa, dik inti jien pereżempju meta kont żgħir qabel mort l-Amerika qalluli mhux tajjeb qiegħda mhux komdu, imma jien għax inħobba l-mużika. U forsi nies li mhumiex mużiċisti ma jirrealizzawx hemm il-passjoni tal-mużika.
li per eżempju meta xaħat jagħmel xi ħaġa kontra l-mużika kien ħossu aħna, per eżempju, qed tifhem jew jaqtamna xi opportunitajiet jew ma jsirux l-affarijiet kif suppost, aħna weġġgħu bħalma hawn delizzji oħra li ħaddieħor kif tgħid iweġġa' jekk da. Aħna l-passjoni tal-mużika hija kbira. U dik li nissuġġerixxi li jaħdu l-affarijiet bis-serjetà, jitgħallmu kemm jistgħu. Meta titgħallem inti għandek l-għodda sewwa, issa jekk għandek martel u tnalja biss, dawk biss għandek ma tistax tagħmel tibni ċertu affarijiet. Jekk għandek workshop mimli għodda, ħalli tuża martel u tnalja biss, imma jekk trid għandek l-iskalpell, għandek iċ-ċan, għandek affarijiet l-oħra. Allura inti dejjem iktar ma jkollok knowledge, iktar tista' tuża affarijiet. U kif qed il-mużika titħobba, titagħmilha għax tħobba. Hawn ċertu nies li jgħidu biex insir popolari mill-ewwel, imma that's not the way. Dawk imbagħad idumu sitt xhur sena sentejn u jisparixxu. Meta mentri ħanejt fuq jien inni fuq 50 sena għaddej, qed tifhem għax jekk xi ħadd ikollu problema, taf issolvija da bħal. Kmurant it-tabib, jifem. Jek għandek uġieħ ta' rasin, t-nejlek, jien naf, xaħandek, forsi, xrobt. Ema jkieġi t-tabib, jgħidlek, għazma ħan iżamina għal-koda. U jgħidlek, eżat, xaħandek.